Jiena Veronique Vella, kompożitriċi u pianista, kif ukoll għallim għall-università. U fuq kollox om ta' tifel ta' sentejn jismu Andre. Ġeneralment ikoll idea ċara ta' x'istrumenti ħanuża qabel ma nikteb biċċa ta' mużika. Di darba Professor Robert Ghirlando talabni biex nikteb biċċa biex infakru l-Aziza Mara tiegħu, Maria Ghirlando, li sfortunatament mietet ftit ta' snin ilu. Din kienet pianista brava ħafna u kienet ukoll taħdem ħafna għall-mużika klassika. U allura kelli fi ħsiebi meta ktib dan ix-xogħol Maria Ghirlando bħala persuna mill-ftit li sirt nafuqha mir-raġel tagħha u mill-familja tagħha kemm kienet persuna fabbli u brava però umli. U daw l-affarijiet kollha dawn il-karatteristiċi kollha naħseb xi mod jew ieħor daħlu f'dan ix-xogħol li ktibt jiena. Il-fatt li għandu qudiem home crowd id-darba hija ħaġa ta' soddisfazzjon kbira lija għax sabiħ li kollok is-support ta' ħafna ħbieb u nies tal-familja u x'hekk. Jiena għamilt ħafna żmien ngħix barra kont l-Iskozja u hemmhekk ovvjament ma tantx kien faċli biex jiġi jarawni ħbieb u nies li jafun isew u din id-darba din ħaġa ħasseħ u nħossi kuntenta ħafna. Il-fatt li sendo dan il-Concerto for Maria taħt id-direzzjoni ta' Maestro Brian Schembri hija ħaġa ta' unur kbira lija.